Il-maltemp beda minn sbieħ it-tlieta u l-ilmijiet inġabru ftit wara. L-ewwel lokalitajiet affettwati kienu Birkirkara u l-Imsida. Konsegwenza tek ix-xufiera bdew isuqu bil-mod biex ma jikkawżawx ħsarat lill-karozzi tagħhom. Lokalitajiet oħra affettwati mill-ilmijiet għalkemm binqas impatt kienu ħal-Qormi, il-Birgu u Taslima. F'Chadwick Lakes vettura nqabdet fl-arar. Poġġaman tal-ħadid li kien hemm fl-inħawi spiċċa nġar mal-kurrent. Is-sewwieq tal-vettura kellu jittieħed l-isptar għall-kura. Fir-Rabat bdiewa li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li din kienet l-iktar maltempata li ħallit ħerba sħiħa f'dawn l-aħħar 60 sena. Pont spiċċa nġar mill-kurrent filwaqt li fl-istess lokalità nġarru wkoll biċċiet kbar tat-tarmak. L-għelieqi spiċċaw marqa bl-ilma. Kif qegħdin taraw proprju warajja hawnhekk fl-inħawi ta' fom ir-riħ il-maltemp li jagħmel f'dawn l-aħħar sigħat kaxkar ammont sostanzjali ta' ħamrija tal-għelieqi fil-madwar u niżel fil-baħar. Il-bdiewa qalu li l-ilma kien mola 3 filati. Il-ħitan ta' ċertu toroq fl-inħawi ġarfu bitriq kważi ċedi. Bl-istess mod kienet affettwata l-Gżira Ewċija. F'ċertu ħinijiet sa anke għamel is-silġ. Kienu bosta dawk il-persuni li jinqabdu fil-vetturi tagħhom waqt l-arar, fosthom żewġ vetturi fi Xlendi, vettur oħra f'Marsal Forn u 2 oħra fil-wied tar-Ramla l-Ħamra. Mill-maltemp intlaqtu wkoll il-karozzi tal-linja bl-arriva toħroġ stqarrija tajt li minħabba xita qawwija kien hemm dewmien f'ċertu rotot. Sa dan it-tant siti internazzjonali rrappurtaw li maltemp qawwi ħafna qed jolqot lit-Tunezija u lill-Kanal ta' Sqallija u mhux esklus li fis-sigħat li ġejjin jista' wkoll jibqa' ġej għal fuq pajjiżna.